L-inqas li jista' jsiru illi min jirrappreżentana u jaqbes għalina. Jiena ngħidlek il-bdiewa Maltin, il-bdiewa r-raħħala Maltin ipprotestaw għax qed jinqarsu huma stess b'ċertu regolamenti. Issa jien nixtieq nkun naf x'sar min-naħa tal-gvern anke x'inġejna fdaw biex jieħdu dar regolamenti issemmax leħenhom leħen dan nies fl-ogħla istituzzjoni tal-Unjoni Ewropea. Hekk sostna Tony Bezzina, ix-Shadow Minister għall-Agrikoltura u s-Sajd waqt programm fuq TVM illi jiffoka fuq il-proposti li resqu l-bdiewa u r-raħħala wara it-tieni protesta li organizzaw sabiex il-prodott Malti ikun stmat. Malcolm Borch, koordinatur tal-Aqda Bdiewa Attivi, qal li il-prodott lokali huwa superjuri minn kull prodott li jiġi importat. Pero ħafna drabi il-pubbliku ma jixtrix skont il-kwalità imma skont il-prezz. Borch spjega li ħafna drabi il-bidwi u r-raħal f'pajjiżi barra l-Ewropa qed jipprovdu prodott bi standards iktar baxxi u barra minn hekk in-nefqa tkun irħas u b'riżultat ta' hekk il-prezz ikun irħas minn dak tal-prodott Malti. Dwar kif il-prezz tal-prodott Malti jista' jinżamm stabbli, il-koordinatur tal-Aqda Bdiewa Attivi qal li dan jinżamm stabbli permezz tal-kompetizzjoni ta' prodotti li jiġu importati mill-Ewropa. Però jekk prodotti jiġu importati minn pajjiżi oħra bħal Marokk u l-Eġittu, dawn ikunu daqqa għal prodott lokali, kif fil-fatt qed jiġri. Dwar il-liġi Farm to Fork, Malcolm Borch qal li din għandha numru ta' miri pożittivi u l Roberta Mezzola kellha għan nobli, però il-gvern irid jemenda din il-liġi skont il-pajjiż. Roberto Mezzola qalet xi ħaġa tajba ħafna. Ġifieri tajjeb u nobli u xi ħaġa tajba li nersqu lejn dawk il-miri, imma il-miri ambjentali qed ikunu qed jippruvaw jiġu milħuqa għaskapitu tal-impatt soċjali. Jiġifieri, maħniex qegħdin nagħtu każ kif dawn il-miri ambjentali qegħdin joqtu lin-nies, qegħdin joqtu lill-familji, qegħdin joqtu lill-bdiewa r-raħħala. U naħseb għandha raġun 100%. Tajjeb, nobli, ġifieri xi ħaġa sabiħa li nimxu lejn dik id-direzzjoni, imma naraw kif il-bidwi r-raħħal ħajkun on board u ħajkun partner. Problema oħra li qed jaffaċċja l-bidwi u r-raħħal lokali hija dwar in-nuqqas ta' kontrolli li qed isiru fuq il-prodott li jiġi importat. Dwar dan id-deputat Tony Bezzina staqsa x'qed jagħmel il-gvern, x'tip ta' testjar qed isir fuq il-prodott importat. Illi għandna sitwazzjoni fejn il-bidwi jsiru l-testijiet li kif qal Malcolm xi ħaġa tajba. Mela le, jsiru testijiet fuq il-prodotti. Però permetti li ftit. L-istess testijiet li jsiru fuq prodotti agrikoli Maltin qed isiru fuq prodotti li qed jiġu importati minn pajjiżi minn barra l-Unjoni Ewropea. Mela mal-bidwi Malti nimxu bit-tal-ħadid u Alla ħares jimmissja naqra għax għall-lebra jiskansaħ. Però mbagħad dieħel minn barra qed isiru l-istess testijiet rigorużi kif isiru fuq il-prodotti lokali. Ma naħsibx jien. Ix-Shadow Minister Nazzjonalista fisser kif konsenja l-arinġ bil-weraq twaqfet għax protestaw il-bdiewa u konsenja patata bil-ħamrija tal-li tidħol f'pajjiżna qabel ma protestaw il-bdiewa. Huwa proprju għalhekk li l-bdiewa lokali mhux qed jaħdmu f'level playing field. Intant, quddiem dawn il-fatti kollha, il-kandidat għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew fissem il-Partit Laburista Clint Flores u segretarju permanenti fil-Ministeru għall-Agrikoltura Charlo Camilleri infexxew f'attakki kontra l-Unjoni Ewropea u ma taw l-ebda soluzzjoni dwar kif ser ikunu qed jgħinu lill-bidwi u r-raħħal Malti.